L-4 numru tal-Libjan inġabru quddiem l-Ambaxxata Libjana għal Malta biex jagħmlu protesta paċifika. Dan għaliex l-ex charge d'affaires tal-Ambaxxata Libjana Hossein Al-Mużrati ma rridx iċedi postu lix charge d'affaires il-ġdid għal Ħabib Al-Amin, tant li sakkar ġewwa flimkien ma' diversi persuni oħra. Min kummenti li kiseb One News waqt il-ħin tal-istennija quddiem l-Ambaxxata Libjana intqal lilna li Hossein Al-Mużrati beda jirċievi xi ordnijiet mill-Gvern ta' Tripli biex jibqa' ġewwa. Fil-fatt, Osama Ben Zeglam, Libjan favur ix-charge d'affaires tal-Gvern ta' Tobruk, stqar li Mużrati daħal fl-Ambaxxata minn kmieni filgħodu. Ndunajna li hemm ġifieri l-Ambaxxatur il-Musrati ta' qabel dan li daħal ġifieri kmieni qabel is-saba' daħal biex 3 u 4 Libjani miegħu u ma jridx jirreżinja u ma jridx jidħol u għalaq il-bibien għall-Ambaxxatur ġdid. Waqt il-ħin tal-istennija bdew deħlin ukoll diversi Libjani oħra fl-Ambaxxata u skont informazzjoni mogħtija lilna dawn kienu msejħa minn persuni qrib ta' Mużrati biex jagħmlu dan. La, dan ma jistax ma jirreżenjax għax il-Foreign Affairs Malta hija taħdem ma' Tobruk. Il-Ambaxxatur Mr. Ħabib Al-Amin qed jaħdem ma' Tobruk u bħalissa il-permess li għandu qiegħed u l-Ambaxxatur Libjan ġa Malta, ġifieri dar raġel forsi ftit sigħat u noħorġuh minn hawn ġifieri. Jidher li l-Ambaxxatur Al-Amin baqa' ma tfaċċax biex ma jinqalgħu l-ebda problemi. Mużrati ingħata 72 siegħa ċans biex iħalli postu.